Wara li l-Gvern baqa' jwebbes rasu ma ħax azzjoni biex jiddaħħlu restrizzjonijiet fuq l-attivitajiet kbar tal-massa, l-Assoċjazzjoni Medika Maltija ħabbret tilwima industrijali. It-tobba qed jgħidu li ħadu din id-deċiżjoni minħabba l-intħil kontinwu li qed ikollha s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika fix-xogħol tagħha, intħil mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru li qed imur kontra il-pariri xjentifiċi tal-esperti. Il-mam qalet li l-azzjonijiet tal-Gvern ifissru teddida fuq is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema fl-isptarijiet u l-qraba tagħhom. L-Assoċjazzjoni tat-Tobba għalhekk ħabbret din it-tilwima industrijali u insistiet illi minn nhar it-tnejn ma jkunux permessi gruppi ta' aktar minn 10 persuni u jekk hemm diġà permessi għal attivitajiet dawn jiġu irtirati. Qed jintalab ukoll li pajjiżna jerġa' jiddikjara emerġenza medika. Jekk is-sitwazzjoni ma tinbidilx, il-mam lesta tħarreġ l-azzjonijiet u titlob lit-tobba jaħdmu biss fuq sitwazzjonijiet ta' emerġenza. Mhux esklus ukoll illi jieħdu azzjoni legali.